L-eks kummissarju tat-taxxa Marvin Gertie fl-2018 sifer fuq btala f'Las Vegas ma' Christian Borch u Tyson Gregg. Da meta Gertie kien għadu qed imexxi lill-Land Revenue. Il-Malta Today żvelat kif din il-btala saret inqas minn xarejn minn meta Borch kien qed jiġi investigat mid-Dipartiment tat-Taxxa fuq audit tal-kumpanija Princess Holdings. Dak iż-żmien Christian Borch u Tyson Gregg kienu qed imexxu din il-kumpanija. Iżda kienu għadhom ma sottomettewx imqarset wieħed tal-kontijiet annwali tal-kumpaniji Princess Holdings u No Deposit Cards. L-accounts li ġew preżentati f'Jannar ta' din is-sena juru li Princess Holdings akkumulat 22 miljun euro f'telf minkejja li Borch u Gregg tellgħu diversi ritratti fuq social media tal-mawra lussuża illi kellhom f'Las Vegas. Marvin Gertie, Christian Borch u Tyson Gregg marru Las Vegas f'Ottubru tal-2018 sabiex jaraw ġlieda boxing, mawra illi swiet eluf ta' flus, fejn f'ritratti li ħadu huma stess deru jsuqu karozza lussuża. Mis-soqsim il-Malta Today, Gertie qal li huwa ħallas għal vjaġġ għall-akkomodazzjoni kif ukoll għall-biljetti tal-avveniment. Gertie ċaħat li kien ħabib qrib ħafna ta' Christian Borch u qal li dejjem għamel distinzjoni bejn ix-xogħol tiegħu u l-ħajja privata. Gertie jgħid li dejjem aġixxa skont il-liġi u l-policy tad-Dipartiment tat-Taxxa. Marvin Gertie fl-2021 kien interrogat mill-Pulizija bħala parti mill-investigazzjonijiet marbuta ma' Jorgen Fenech dwar komunikazzjoni illi saret bejn it-tnejn li huma fl-2014.